Il-ġurnal Financial Times vela li apparti Ali Sadr Hashminet Ġadd anke d-direttur mhux eżekuttiv tal-Bank Pilatus ġie investigat mill-awtoritajiet Amerikani wara l-każ ta' ħasil ta' flus u l-ksur ta' sanzjonijiet imposti mill-Istati Uniti. Id-direttur ġie identifikat mill-Financial Times bħala Mustafa Sentinel. Għalkemm ġie investigat qatt ma tressqu akkużi formali fil-konfront tiegħu. Il-gazzetta tikkonferma li fil-Bank Pilatus hemm depożitati assi li laħqu ma' 300 miljun euro. Dwar dan il-każ jaħraq ta' Pilatus u l-akkużi serji li qed jaffaċċja Ali Sadr, il-Financial Times batu sensiela ta' domandi kemm lil KPMG f'pajjiżna kif ukoll lil Pilatus. L-awdituri u l-bank it-tnejn li huma nħbew u ma tawx kummenti lil-gazzetta. Financial Times tfakkar kif ix-xahar li għadda ġie żvelat li l-Prim Ministru Joseph Muscat kien attenda għat-tieġ ta' Ali Sadr f'Venezja. Is-sena li għaddiet Pilatus kien fetaħ uffiċċju f'Mayfair fil-kapitali Ingliża Londra, iżda sa issa il-bank ma jistax jiftaħ kontijiet għal klijenti f'Londra.